Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba? Ejjan sejħulhom! Aw Zizi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew! Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara, tafu fejn ġejt illum? Ġejt waħda sarrazzet u ara u x'sibt? Tejn din x'inhi, eh? Hawnhekk ġara, qed inħossni vera kbirt, isni donni kbirt ħafna u sirt isni ġigant. Jekk inħares l-isfel, nista' nara s-siġar, ir-razzet, ir-raddina u triq. Ara! Hello, Asfur! Emma, hej, jena ma nistax nibqa' hekk kbir! Ara, il-buttuna. Tajt jekk nerġa' nafasa, nerġa' nsir id-daqs li kont. Wieħed, tnejn, tlieta! Ih, kemm qed inħossni żgħir? Jekk inħares il-fuq, nista' nara l-fjuri, il-ġebel u l-ballun. Imma daw is-soltu narhom meta nħares l-isfel. Tridux nilabu loba. Se norikom titstampi u tridu tajtu li sħabna l-fejn sejrin. Mela ara u din, l-ewwel waħda. Zizi, li ma direzzjoni miexja? Tiela l-fuq jew niżla l-isfel? Aħsbu ftit. Tajtu? Ekku, f'dan ir-ritratt, Zizi tidher miexja l-fuq. Ejja naraw ritratt ieħor. Ara, hawn għandna lil-Nunu u Kika qed jieħdu gost fuq ċaqlen buta. Bl-Ingliż tissejjaħ Siso. Allura jduri daqsxejn. Min minnhom qiegħed fuq? Min minnhom qiegħed isfel? Nunu fejn qiegħed? Isfel jew fuq? U Kika fejn qiegħda? Isfel jew fuq? Ekku, f'dan ir-ritratt Kika qiegħda isfel u Nunu qiegħed fuq. Fl-aħħar, erġajt għad-daqs li kont, imnuni ma nafx ġara. Imma meta kont qed inħares l-isfel u l-fuq, l-affarijiet kienu qed jidhru ta' sew differenti. Isfel, fuq. Intom tafu x'inhi d-differenza bejn dawn it-tnejn? Meta tħares l-isfel tkun qed tara x'hemm taħtek. Ara, nemlu, kien mużajr. U meta tħares il-fuq tkun qed tara x'hemm filgħoli. Ara, aeroplan. L-ajruplan jitir il-fuq fis-sema. Isfel u l-fuq. Tiftakru meta konna qed nitkellmu fuq it-tipi differenti ta' ħaxix u konna qed ngħidu li xi wħud jikbru il-fuq minn wiċċ il-ħamrija u xi wħud jikbru taħt il-ħamrija. Pereżempju, it-tsunnarija u l-patata, tiftakru fejn jikbru? Ekku, it-tsunnarija u l-patata jikbru taħt il-ħamrija. U l-ħassu l-ispinaċi? Bravi, il-ħassu l-ispinaċi jikbru il-fuq minn wiċċ il-ħamrija. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera